Min wirjiet ta' vari għal platti bismit, esebizzjonijiet ta' ċenakli, pitturi, arti sagra, oġġetti marbuta mal-purċissjonijiet tal-ġimgħa mqazza, kollha tradizzjonijiet li jarrikkixxu l-kultura u s-sens ta' devozzjoni assoċjat ma' dan iż-żmien tas-sena. Fl-eqel ta' dawn il-ġranet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żar diversi lokalitajiet u wirjiet li qed jiġu organizzati. Is-sibt iż-żjarat bdew minn Raħal Ġdid fejn Bernard Grech intlaqa fis-Soċjetà Filarmonika Antoine de Paul Banda Cristure. Hawn qed tittella l-wirja Salvator Est fis-swali tal-istess gażin, wirja li tinkludi diversi statwi kbar li jirrakkontaw il-ġrajja tal-passjoni. Dan apparti xeni tal-istess ġrajja b'figuri ċalqu li fihom ħafna dettall u mekkaniżmu. Wirja oħra li żar il-kap tal-Partit Nazzjonalista f'Raħal Ġdid kienet dik tal-vari artistiċi ta' Publio Magro li għandu set vari magħmula minnu stess. Minn Raħal Ġdid il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar ukoll numru ta' wirjiet f'Ħaltarxin fejn anke hawn spikkaw il-ħiliet ta' diversi artisti u dilettanti. Bernard Grech żar fost l-oħrajn wirja ta' ċenaklu li qed issir fil-kannirja tal-Knisja u kellu wkoll l-opportunità jara l-preparamenti għal pageant tal-ġimgħa mqazza li fih jipparteċipaw ħafna żgħażagħ u volontieri tarxiniżi. Aktar tard Bernard Grech żar ukoll wirja privata f'din l-istess lokalità. F'Ħaltarxin u Raħal Ġdid Bernard Grech kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello, mid-deputat Bernice Bonello, mill-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino kif ukoll kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista.